F'Malta rata ta' persuni li huma infettati mill-epatite B u C hija ta' bejn 1 u 2%, rata baxxa meta mqabbla ma' pajjiżi barranin. Madankollu l-awtoritajiet tas-saħħa xorta jinsistu għal aktar għarfien dwar din l-infezzjoni, partikolarment fi żminijiet bikrin tas-sajf, hekk kif jola r-riskju fit-tieħid tal-epatite, speċjalment meta jsir kuntatt ma' nies barranin. Għaldaqstant il-ħadd li ġej ser ikun iċċelebrat il-jum dinji dedikat għal persuni mill-qutin mill-epatite B u C. L-infezzjonijiet tal-epatite B u l-epatite C huma virali u jikkawżaw infjammazzjoni fil-fwied. Fost is-sinjali u s-sintomi ta' dawn l-infezzjonijiet huma deni, ejja, nuqqas ta' aptit, dardir kif ukoll uġigħ fiż-żaq. Il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia saħaq li l-epatite hija marda li ġib ħafna konsegwenzi ħżiena, mod partikolari f'ħajja il-persuna, kemm mill-aspett fiżiku u anke is-saħħa soċjali. Il-marda ta' hepatitis hija marda li jekk ikun fuq persuna mingħajr ma trid tiġib konsegwenzi li huma ħafna ħżiena mod partikolari f'ħajtu, fl-istil ta' ħajtu u anke mill-aspett ta' saħħa fiżika u anke saħħa soċjali, imma aktar minn hekk iridu nħarsuha billi ninkoraġixxu kulħadd jieħu t-tilqima kontrija. Charmaine Gawci, direttriċi tad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u Prevenzjoni tal-Mart, sostniet li l-epatite hija l-aktar komuni fost persuni li abbużaw mid-droga u persuni li kollhom infezzjonijiet li jittieħdu permezz ta' atti sesswali. Huwa importanti li aħna nżommu il-prevalenza ta' din il-marda f'Malta wkoll baxxa. U għalhekk qed innoħolqu iktar għarfien dwar il-hepatitis, speċjalment dawk in-nies li iktar li għandhom riskju, bħal dawk in-nies li jkollhom kuntatti sesswali ma' iktar minn persuna waħda, dawk in-nies li jużaw id-droga u anke nħarsu naqra lejn dawk in-nisa li jkunu tqal u jistgħu jgħadduha lit-tarbija tagħhom. It-tilqima tal-epatite B u C tingħata b'xejn lil persuni li jkunu f'riskju li jintlaħqtu minn din l-infezzjoni.